Dan il-program huwa mwassal lilkom minn Revlon. Ħabibati għaj tinsab fil-ħames ċar ta' sqala u għet ikolla burdata mill-laqwa, anka fizikament, għet ikolla ħafna enerġija. Għalija kienet sorpriza kbira għax fl-ewwel xarrejn kienet dejjem tkun għajjina u imdardra. Għaliex it-tieni fażi ta' sqala tkun l-aħjar? It-tieni tliet xhur ta' sqala nikkonsidrawhom li huma l-aħjar qed ngħidu mill-ġifieri wara l-ewwel tliet xhur fejn il-mara jkollha d-dardir u forsi n-nas. L-iktar id-dardir ħanajdu hekk u l-isturdament. U ġbed ngħidu minn 13 sa 26 weeks it-tieni tliet xhur. Allura f'dak il-mela inti għaddilek l-ewwel tliet xhur id-dardir u l-isturdamenti. U għadek ma bdejx tħossok daqshekk tqila illi tiġi skomda għaliex nafu illi fl-aħħar tliet xhur ovvjament. Ma tistax torqod kif trid u tista' jiġak darek u kif tkellimna qabel jistgħu joħorġu lek anke xi morliti pereżempju u jistgħu jintefgħu ħafna saqaj. U f'dawn fit-tieni tliet xhur dawn l-affarijiet qishom ikunu relattivament għadhom kmieni. Allura ma tħossomx daqshekk. It-tarbija fil-ġuf tkompli tagħmel tibdil fit-tieni tliet xhur ta' sqala. Il-piż jibda jiżdied. U l-movimenti tat-tarbija jistgħu jibdew jinħassu mill-om. Mela kif għadna qabel, fl-ewwel tliet xhur il-baby tkun prattikament iffurmata. Issa fit-tieni tliet xhur il-baby ħadkompli tikber u ħajkomplu jirfinaw iżjed pereżempju l-għajnejn u l-widnejn u s-swaba, il-fajn tuning ħanajdu hekk. Li ħajwassal illi li il-baby kollha 24, 25, 26 weeks, il-baby tista' titwieli f'ċertu ċirkostanzi għalkemm nafu illi l-pulmun huwa l-iżjed organu ħanajdu hekk dajjef, jiġifieri iktar li qisu l-iktar l-aħħar wieħed li jiżviluppa. U għalhekk kemm jista' jkun nippruvaw intawlu tqala kemm jista' jkun f'ċirkostanzi fejn ikun hemm xi problemi ħanajdu hekk. Il-baby wkoll qisu sal-aħħar tat-tieni tliet xhur jilħaq ċertu piż li nikkonsidrawh li ngħidulu qisu viabbli, jista' jgħix ngħidlek. L-omm f'dawn it-tliet xhur għandha tibda taħseb bis-serjetà biex tattendi korsijiet li jgħinu għal waqt il-ħlas u anke dwar kif se tieħu ħsieb lit-tarbija tagħha. Importanti ħafna li dawn il-korsijiet jattendi għalihom ukoll il-missier. Li tattendi għal korsijiet tal-parent craft waqt it-tqala huwa ferm importanti għaliex aħna nafu illi meta l-om u l-partner tagħha ikunu preparati u jafu x'qed jiġri dan għandu chances li t-tqala ħad timxi iktar tajba u anke l-ħlas. Aħna nafu li jekk għandek mara li hija mbeżża ma taf x'inhu jiġri iktar hemm ċans li ħad ippenikja u hemm ċans iktar li ħad tispiċċa pereżempju jkollha bżonn ċesarja. Mentri mara li taf x'inhu jiġri, kalma, hu l-partner it-tnejn qed jissapportjaw xulxin, hemm ċans tajjeb li l-ħlas ħajjimxi normali. Rigward il-visti għand it-tabib, nafu li ħafna drabi ħanajtek ma jinqala xejn għall-grazzja tal-Alla, ħafna drabi jinqala xejn u tista' tgħid qisek kważi mort għal xejn. Imma għandek dawk qishom it-10% ta' nisa li ħadd inqala problema. U hemmhekk il-visti regolari għand it-tabib għax aħna ma nkunux nafu ħafna drabi minn qabel min huma dawk in-nisa li ħajkollhom problemi. Ok, jekk bniedma kellha problema f'tqala, hemm ċans forsi iktar li ħajkollha problema
fit-tieni tqala, imma meta nitkellmu fuq mara li għandha l-ewwel tqala, ma nkunux nafu aħna minn qabel min se jkollu problema u min mhuwiex, għalhekk huma importanti regular visits ħa ngħidlek biex nidentifikaw problemi bħal pressjoni, pereżempju l-baby ma jikbirx tajjeb, hemm ħafna problemi jistgħu jinqalgħu ħa ngħidu hekk at the end of the day. F'dawn it-tieni tliet xhur ta' tqala, statistika ħelwa turi li ħafna ommijiet f'dawn it-tliet xhur jgħaddu ħafna ħin jaħsbu fuq xi sem se jagħtu lit-tarbija. Jixtru ħafna ħwejjeġ bi preparazzjoni għal meta se jkunu l-isptar. Kif ukoll jibdew jimmaġinaw l-itfal tagħhom waqt l-iskola, kif ukoll waqt xi attivitajiet ekstrakurrikulari oħra. Tikka aktar fuq saħħtek. Żgur li kollak hemm aħna ġieli rajna xi film tal-biża li forsi kien impressjonana xi ftit mhux ħażin. Studju kurjuż li sar mill-Aġenzija tal-Aħbarijiet Amerikana CNN juri li l-aktar karattri li jnislu biża fost in-nies huma l-buffi. L-istudju ma kienx qed jirreferi għal buffi li jieħdu sem fil-kummedja, iżda għal buffi oħrajn. Jidher li l-aktar karatteristika li tbeżża lin-nies huma l-għajnejn kbar miżbuwejn li jitfgħu ħarsa tal-biża. Għal ħafna nies, persuna li timla wiċċa b'ħafna żeba u urtok tkun qed taħbi l-identità vera tagħha. Għalhekk, wieħed ma jkunx jaf jekk hux jitkellem ma' fantażija jew ma' realtà. Tikka aktar fuq saħħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.